Fi żmien ta' sfidi globali iżda anki għajnuna mill-Gvern Malti, wieħed jista' jinsa l-fatt li dawn is-servizzi ma kinux dejjem preżenti biex ikunu ta' spalla. One News tkellem mal-ex deputat mexxej u ex Ministru Laburista Joe Debono Grech li ħadem tul is-snin fi gvernijiet Laburisti biex Malta tqum fuq saqajja wara li kisbet il-ħelsien. Sostna illi wieħed mill-ewwel servizzi soċjali li l-Partit Laburista ħadem biex jintroduċi kien dak tal-pensjoni minkejja l-oppożizzjoni li kien hawn kontra dan is-servizz. Debono Grech qal ukoll li wieħed mill-iktar passi importanti biex il-Maltin itejbu l-futur tagħhom kien l-iżvilupp fl-edukazzjoni. Barra daw is-servizzi soċjali għamel l-iskola b'xejja għal kulħadd. Qabel inti jekk kont tidħol il-ICU, kont titħallas nofs lira fil-ġimgħa. U meta tara l-Gvern Laburista tal-71, neħħija din. U għannota kif ċertu servizzi soċjali li ddaħlu minn Gvern Laburista fl-aħħar snin jixbħu wkoll dawk li ġew introdotti fi żminijiet passati li kienu jirriflettu l-isfidi tal-Maltin ta' dak iż-żmien. Il-Gvern beda jagħti l-flus biex inti tagħmel il-kamra tal-banju. Illum qed nagħtu l-flus biex in-nies tixxi d-dar. Imma dak iż-żmien ma kienx hawnhekk, kien itik biex tagħmel il-kamra tal-banju. Debono Grech kien nota kif iċ-ċirkostanzi qibsa bla preċedent li d-dinja tinsab għaddejja minnhom u r-reżiljenza ta' pajjiżna f'wiċċ dawn l-isfidi juru biċ-ċari li pajjiżna qed jiġi mmexxi minn mexxej kapaċi. Illum għandna l-pandemija. Illi għalija Robert, il-Prim Ministru li għandna, mhux għadda mill-prova tan-nar, ma mill-prova veru tal-ħadejt. Debono Grech sostna li r-ruħ soċjali ta' Malta kienet dik li żammet diversi negozji u familji milli isofru dak li sofrew pajjiżi oħra. Illum qegħdin nagħmlu passi ta' ġigant. Bdejna taħt il-Partit Laburista, bdejna modesti ħan nitkellmu, imma llum passi ta' ġigant għax inti qed tara l-flus li qed joħroġ tal-pandemija biss, għar kemm tiswieħ il-gvern, kieku ma kenniex gvern bil-għaqal u ħaseb għal-futur, kieku aħna ġrana bħal pajjiżi oħra.